Dan il-programm huwa adattat għal kull età. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Ma nistawx nixħdu il-fatt illi l-ġonna jagħtu s-serenità lill-bniedem u għalina l-Maltin kienu minn dejjem ta' valur, anke f'postijiet urbani bħalma ħankun qed inżur xi wħud minnhom illum. Meta l-fortifikazzjonijiet tal-ordni naqsitilhom l-importanza tagħhom, il-kavallieri fil-fatt kienu kreaw ħafna ġonna hawnhekk mad-dawra tal-belt bħalma huma tal-barrakka t'isfel u tal-barrakka ta' fuq illi iżuruhom ħafna nies. Jew dan il-ġnien mill-isbaħ magħruf bħala l-ġnien tal-Milorda illi hija taħt is-sur ta' Provence u jagħti direttament għal fuq il-Pjetà. Dan il-ġnien kien ġnien maħsub għal kaċċa u x'aktarx illi għall-bidu tiegħu kienu jiltaqgħu wkoll l-għaqda tal-Mażunerija lejn l-aħħar tal-ħakma tal-Ordni tal-Kavallieri. Dan minn dejjem kien jaffaxxinani dan il-post għaliex ġejt darba b'ċikka kif jgħid il-Malti u għaw 4 siġriet minn dawk li jkollhom it-zog kbir u jiena meta nara siġra li nkun naf li għandha ħafna snin, ittini ċerta saħħa, mhux biss tranquillità, imma anke hekk napprezza ir-reżistenza tan-natura. Issa llum ħanibda l-programm billi immur inżur post illi qiegħed wara dak li kien l-Isptar San Luqa, Villa Frer, il-ġonna ta' Villa Frer. Din il-villa tant kienet importanti laqgħat dinjitarji, nies famużi, poeti li anke kien inkiteb artiklu fuqha fil-Country Life Magazine fl-1930. Biex tasal għalija tidħol minn ġol l-isptar, itsegwi s-signs Villa Frer. Hawnhekk. Hemm wara Fernando. Hidden gem mitfuna di tista' tgħid, qas idea ma kelli biha. Itlu. Thank you, u mill-villa, jiġifieri għad baqa' xi biċċiet issa. Imma taqa' u għalissa it's not accessible for the public għax tant qiegħda stat ħażin. Okay, il-villa ma l-ġonna iva. Il-ġonna iva u bħalissa qegħdin għaddejjin fuq restawr ta' wieħed mill-villel ġal-villa. Għandna Villa Ħej, issa nispjegalkom. Fej Hookem Frer u l-familja tiegħu l-ewwel qagħdu qabel bnew il-villa. Tajjeb, mela ejja nidħlu. Fernando jien l-iktar li ġejt biex nara dawn il-ġonna li smajt li dal-aħħar qed jerġgħu jiftħu kull l-ewwel weekend ta' kull xahar u xejn. L-ewwel ħadd tax-xahar. Il-villa infisa u l-ġonna tagħha bdew jinbnew fl-1837. Meta l-Onorevoli John Hookem Frer kien ġiġa ilu xi snin joqgħod hawnhekk fil-Pjetà, imma ma kienx għadu bena l-villa. U oriġinarjament ġie joqgħod Malta fl-1820 ħabba s-saħħa tal-mara tiegħu u flimkien ma' oħtu ġew joqogħdu l-belt tal-ewwel għamlu sena Old Bakery Street
Mbagħad wara sena sar jaf dan il-post li kien għal-kiri u krih mingħand is-sorijiet tal-Katarini. U flimkien ma' uħtu Martu ġew joqogħdu hawnhekk ġab binja ġal-ġnien stess jgħidula Villa Hay. Dak iż-żmien kien qabbad l-aqwa 3 periti ta' dik l-era. Fernando u l-familja tiegħu għamlu dawn l-aħħar 8 snin jaħdmu flimkien ma' qatt ta' volontira u l-perit Edward Said, il-fundatur ta' Friends of Villa Frere. Il-Heritage Malta dditilhom l-immaniġjar biex ikun jista' jiġi konservat u mħares dan il-wirt monumentali tal-ewwel grad. Mela t-sok ħireġ minnaw. Għax dik waqgħet bil-maltemp. Inqasmet is-siġra u mbagħad aħna tellajniela krozza taħt u żbarna fil-fatt kull sena ntija light prune biex ir-riħ jgħaddi minn ġa fiha. U ma jaqbadix għax inkella ovvjament iż-żnuber ġeneralment meta jiċċaqlaq imut. Il-ġnien qiegħed fi stil. Ġeneralment issiba f'djar kbar l-Ingilterra jgħidula ħaħħa. Dina hija sistema li inti meta tkun in-naħa ta' fuq tal-ġnien ma tarax il-ġnien kollu f'daqqa. Allura għandek dak l-element ta' sorpriża kull darba inti tinżel biċċa. Mela hija nkomplu ninżlu biċċa oħra tajjeb. Ekku. Di x'inhi dik ta' oriġinali wkoll, ara dika ġdida, għamiltu issa. Din hija binja li rrestawrajna xi 3 snin ilu. Ir-restawr tagħha ġie inawgurat ukoll mill-eċċellenza tagħha l-ex-President ta' Malta Mari-Louise Coeiro Preca u kixfet plakka fuq in-naħa ta' ġewwa. Din aħna nsejħula Royal Gazebo. Hawnhekk fejn il-ġixir ġejjen li żaru l-ġnien fin-1924 u fin-1912. Din wkoll jgħidula a folly bl-Ingliż, issa neoclassical folly. Hawnhekk għandek Queen Mary of Romania 1924 ma' Lady Price, Teddy Price, it-tifel tagħhom u Captain Price, Captain Edward Price hemmhekk. U hawnhekk Queen Mary 1912. Kemm sabiħa, Royal Gazebo. Royal Gazebo għandek il-rużuna fuq. Issa hawn niżlin f'parti oħra ta' dan il-ġnien. Tal-ġnien. Hawnhekk on my left kien ir-Rosarium, il-ġnien tal-Wart. Issa ħanamluh ġnien kontemporanju b'elementi żgħar tal-partijiet li ntilfu mill-ġnien biex in-nies li jżuru dan il-ġnien aħna intuhom idea li kien hemm iktar minnu dan il-ġnien u ntuhom idea pereżempju l-ġnien Ġappuniż, il-ġnien tal-Wart, il-ġnien tas-Sakkulenti, ikonna dawn l-irkejjen f'dan l-ispazju li n-nies ikun jistgħu jgawdu dan l-element ġdid. Jiġifieri dan landscaping hawn Malta ilu eżistenti. Ekku, hawnhekk dan il-ġnien. Stenna Fernando, ħu paċenzja. Nistgħu nidħlu npoġġu bil-qeda u qatajdili hekk bil-kwiet. Hemmhekk Iva. Kont qed ngħidlek dan il-ġnien għandu 200 sena. Beda jinbena fl-1837 u minn dejjem kien hawn f'Malta element kbir nobbli u s-sinjuri dak iż-żmien kien ikollhom ħafna ġonna sbieħ. Fil-każ ta' Hookham Frere u Captain Price li ġie warah, it-tnej kienu dilettanti kbar tal-ġonna u kellhom kuntatti anke barra minn Malta fejn setgħu jġibu pjanti u affarijiet tal-ġonna tagħhom li kienu uniċi għall-Gżejjer Maltin. Fil-fatt, Villa Frere għal żmien twil kellha t-titolu ta' ġnien botaniku u kienet il-headquarters ukoll tar-Royal Horticultural Society f'Malta. Ħabba li Captain Price kien il-president ta' din is-soċjetà. Xi ġmiel. Hawnhekk kont qed tgħidli li kienet l-erja fejn kien joqgħod il-ġardinar. Il-ġardinar. Ġardinar il-kap li kien jieħu ħsieb kollox mal-familja tiegħu. Kollox kellhom 11 il-ġardinar full time biex jieħdu ħsieb 14 il-tomna ta' art ta' ġnien.
Daqsekka ma Villa Frer, Illum fatal terz, sfortunatament, 5 tmiem. Imma dak iż-żmien, meta kien il-kuntest kollu għadu jeżisti, kien hemm 14 tomna. Posti ieħor. Din il-parti tal-ġnien jgħidula Sunken Garden jew Giardino degli Uccelli. Ħabba li kellhom gaġeġ bla safar dak iż-żmien, speċjalment fi żmien Captain Price, u kif inhu qiegħed l-isfel għalhekk the Sunken Garden. Din hija tarġa parti mill-parti l-iktar antika tal-ġnien. Għax minn warajna lura l-fuq hija l-parti li bena Håkan Frere. Imma din il-parti kienet ġiġa teżisti meta Håkan Frere u l-familja tiegħu ġew joqogħdu hawnhekk. Fil-fatt ġew joqogħdu Villa Hay, dik il-binja li għandna qudiemna li issa qegħdin fi stadju avvanzat tar-restawr tagħha. Issa hawnhekk aħna niżlin in-naħa t'isfel tal-ġnien li jekk teqpa' sejjer tiġi għall-villa wkoll fejn hawn is-siġar taċ-ċitru u s-siġar tal-frott u għandna wkoll hawnhekk niġu quddiem il-Gardener's Cottage fuq in-naħa ta' wara u fuq quddiem Villa Hay. Villa Hay fil-fatt hemmhekk hemm l-arma hemm miktub Renovate Animus u hemm Villa Hay isfel. Hawnhekk issa ninsabu fil-bitħa tal-cottage, tal-Gardener's Cottage, jew insejħula bħala l-Gardener's Forecourt, u taħtna wkoll hawn ġibjun kbir antik li ovvjament aħna wkoll qed nagħmlu restawr fuq il-ġbib li għandna f'daw il-ġonna. Kollox għandna 11-il wieħed storikament. Jinżel l-ilma Jinżel l-ilma u jinżel fil-ġibjun ta' taħt. Fil-fatt hawn il-bokka tiegħu hawnhekk. Ġifieri li rrestawrajtu qegħdin tużawhom għal. Iva, aħna li qed nagħmlu huwa tinżidu l-catchments għalihom biex nilqgħu l-ilma u nirrestawraw dawk li jkollhom bżonn il-bjar wieħed wieħed. Sa issa kif qed tagħmlu biex issaqqu? Għandna pompi u nsaqqu normali ġifieri bil-pipe. Imma minn dal-ilma? Minn l-ilma ta' daw il-ġbiebi, iva. U jservi? Jservi, iva, jservi sajf siħda s-sajf, peress li x-xitwa għadda ma tantx kellna xita, kellna nġibu xi ftit water tankers, imma ma kenniex problema, ġifieri. Ġifieri dal-ġnien huwa self-sustainable tista' tgħid. Bażikament, iva. Aħna l-antana huwa li nkomplu nilqgħu l-ilma, issa wkoll ħajkonna s-soqfa restaurati, ħajkonna aktar il-quħ. U għal-grazzja tal-la nisperaw fil-bambin li dix-xitwa ikonna ħafna xita u nilqaw ħafna ilma u bekk ikonna sajf mingħajr problemi. Il-mina? Hija l-entratura għal dabin bl-Ingliż dowline li meta nstab kienu ħasbu li kienu sabu l-entratura l-Atlantis. U id-dabin jinżel 70 feet sal-livell tal-baħar u Håkan Frere kien ħaffer din il-mina biex ikun jista' jgawdi d-dabin minn ġewwa. Aħna l-iskop tagħna huwa li dan il-ġnien jkompli jiġi rrestawrat, jinfetaħ għal-pubbliku, jitgawda mill-pubbliku u narġaw anka nġibu titolu ta' ġnien botaniku bħalma kellu storikament u ikun jista' ikonna varjetà ta' siġar u pjanti bħalma kienaw storikament ukoll. Aħna għandna inventarju li kienu għamluh is-sorjiet tal-Katarini fuq kull siġra u pjanta li kienet tikber f'dan il-ġnien. U ninsabu x-xurtjati li għandna dal-inventarju biex nkun nistgħu nużaw bħala referenza.
fin-nies